Il-ħamis iddaħlet l-applikazzjoni quddiem il-MEPA biex jingħata bidu għal proċess li permezz tiegħu jkunu jistgħu jiżarmaw it-tankijiet tal-31 ta' Marzu f'Birzebbuġa. Tankijiet li għal snin twal kienu ta' detriment tal saħħet ir-residenti ta' Birzebbuġa u tal-madwar. Svela dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika f'Birzebbuġa. Biex bekk inkunu qed inneħħuhom minn fost in-nies dawn it-tankijiet, intejbu il-kwalità tal-arja, intejbu il-kwalità tal-ħajja, intejbu l-valur tal-proprjetà hawnhekk ukoll. Huwa wieħed mill-proġetti illi ħankunu qegħdin inkomplu naħdmu għalih għal dawn l-inħawi ilkom issofru għal wisq żmien. Wasal iż-żmien li tieħdu xi ħaġa lura in-naħa t'isfel tal-pajjiż. Quddiem il-MEPA diġà daħlet applikazzjoni oħra għal permessi neċessarji għax-xogħlijiet ta' titjib fil-faċilitajiet eżistenti f'Ħassabtan fejn se ssir il-ħażna minflok Birzebbuġa. Fl-istess laqgħa l-Prim Ministru sostna li grazzi għall viżjoni tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija, pajjiżna kien l-uniku stat membru fl-Unjoni Ewropea li ma kienx immultat mill-Kummissjoni Ewropea għan nuqqas ta' ħarsien tad-Direttiva Ewropea tal-Effiċjenza tal-Enerġija. Ħbib tiegħi, din mhijiex riżultat li jiġi kombinazzjoni, dan huwa frott il-ħidma li bdejna li wettaqna u r-riżultati li qed inġibu. Joseph Muscat irrefera wkoll għal proġetti oħra li għaddejn f'din il-lokalità, fosthom il-pitches tal-futbol u l-water polo, u rrefera għal proġetti li se jibdew fi żmien li ġej fil-lokalità fosthom fil-promenad tal-Qajjenza. Il-Gvern saħaq il-Prim Ministru qed jaħdem biex il-ġid li qed jinħoloq jinħass ma' residenti ta' kull naħa ta' pajjiżna. Hekk qegħdin verament nagħmlu Malta tagħna lkoll ħbib tiegħi. Hekk inkunu qegħdin verament nagħmluha. Femmawx minnu inqas u iktar imma aħna lkoll indaqs. U l-ġid jitqassam mal-pajjiż kollu.